Il-persuni li huma suspettati li pprovdew il-bomba li qatlet lill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia jista' jkun illi għandhom bomba oħra moħbija f'Malta, lesta biex tintuża. Artiklu fil-Gazzetta The Times tal-Ingilterra jirrapporta kif l-irġiel li huma akkużati li kienu involuti fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia huwa maħsub li huma traffikanti tal-armi u droga b'rabtiet mar-Renju Unit. It-tliet irġiel qed issir referenza għalihom huma l-aħwa Robert u Adrian Aġus magħrufa bħala ta' Maksar u Jamie Vella. Huma kienu akkużati bħala kompliċi fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia billi pprovdew il-bomba li tpoġġiet mal-karozza ta' Caruana Galizia u issa qed jingħad li dan l-istess ċirku kriminali kellu bomba oħra li qatt ma ntużat. Ir-rapport tat-Times ta' Londra jgħid li din il-bomba għadha miżmuma x'imkien f'pajjiżna bl-informazzjoni tinsab ukoll għand il-Pulizija. Fost l-akbar skandli li kixfet Daphne Caruana Galizia kien hemm il-Panama Papers u l-proġett tal-Electrogas. Hi kienet kixfet lil-liti l-emenija ta' Joseph Muscat, jiġifieri lil Keith Chambry u lil Konrad Mizzi bħala sidin ta' kumpaniji segreti li kellhom jintużaw biex idaħħlu fihom commissions kbar. F'Marzu li għadda bdiet il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront tal-aħwa Aġus u ta' Jamie Vella, il-kol akkużati b'involviment f'diversi każi, inkluż l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, kif ukoll brabta maqtil ta' Carmel Kirkhope li seħħ 6 snin ilu.